Waqt programm fuq l-istazzjon F-Living li kien mistieden fuq id-deputat tal-Oppożizzjoni Alex Borch iddefenda d-deċiżjoni tiegħu li jinjora d-direttiva tal-Whip tal-Oppożizzjoni dwar il-vot ta' dan l-aħħar fuq l-emendi tal-liġi tal-IVF billi qal li huwa kien qed jimxi fuq il-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista nnifsu. Hija opinjoni bbażata fuq il-prinċipju tiegħi u fuq il-prinċipju tal-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri mxejt mal-passi tal-Partit Nazzjonalista, mal-passi li dejjem hemm minna bihom. Kienu tlieta deputati tal-Oppożizzjoni illi fil-Parlament ivvutaw kontra l-linja tal-Whip tagħhom stess dwar il-liġi tal-IVF. Eżatt qabel ittieħed il-vot qam l-eks kap tal-partit Adrian Delija u ddikjara li kien se jivvota kontra l-linja mogħtija mill-Whip Nazzjonalista. Ħanivvota le. Grazzi. Lonk qam id-deputat sieħbu Stephen Spiteri li ddikjara li l-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kienu se jivvutaw iva għall-emendi għal din il-liġi. Xtaqt nirrappreżenta il-komplement tal-grupp li ser jivvota iva illum għal din il-liġi. Madankollu dan ma kienx il-każ u d-deputati nazzjonalisti Alex Borch u Ivan Bartolo tal-Mosta minnu fih ingħaqdu ma' Adrian Delija u njoraw id-direzzjoni tal-Whip. Deputati oħra li kien hemm rapporti oħra fil-medja li talbu vot ħieles ma attendewx fil-Parlament. Fost dawk id-deputati nazzjonalisti li ma marrux għal-vot kien hemm Jerome Carbonacilia, Chris Said u Karl Mifsud Bonnici. Karl Mifsud Bonnici wara ddikjara fuq il-Facebook li wkoll kien jivvota kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF li kieku kien disponibbli biex jattendi s-seduta parlamentari. Sab il-bidunet tad-diskussjoni fuq din il-liġi spikkat il-konfużjoni tal-Oppożizzjoni li esprimiet pożizzjonijiet differenti u l-firda baqgħet hemm fuq materja li tolqod direttament lil bosta familji. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News illi fi-sforz biex jipprova ma jħallix li tkompli toħroġ fil-beraħ il-qasma li kompli tikber fil-Partit Nazzjonalista kaġun ta' din il-kwistjoni, fil-jiem ta' wara l-vot it-tmexxija tal-partit ma ħallitx lid-deputati illi ma votawx skont il-linja tal-Whip jidhru fuq il-medja tal-partit innifsu u fejn setet lanqas fuq medja oħra. Il-preżentatur li kien qed jintervista lid-deputat Alex Borch fuq F-Living qal li fil-każ tal-programm tiegħu kien ġara propju hekk. Iva, l-Onorevoli Alex Borch kien mistieden l-għada tal-vot, imma għal-raġunijiet illi jafhom biss il-partit kien ikun aħjar dak id-diskors, kien ikun aħjar illi jiġi darboħra milli jiġi l-għada li nata il-vot. Ma ġara xejn, ċempilt il xi ħadd ieħor mill-partit u dakinhar ġie. Ovvjament il-persona li ġie ivvota iva favur dawn l-emendi. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li d-deputati li qed jiġu fi kliemhom ikkastigati minn Bernard Grech billi ma jingħatawx exposure talli ma permettewlux li jippreżenta front maqut għal in-nies fuq il-kwistjoni tal-IVF qed jieħdu l-inizjattiva huma li jfittxu li jiġu intervistati fuq midja oħra biex ikunu jistgħu jsemmaw leħinhom.